Is-suċċess ta' sħubija ta' pajjiż partikolari f'entità internazzjonali jiddependi minn kemm dak il-pajjiż jaraf jimmassimizza sħubija tiegħu. Hekk stqarr il-Prim Ministru Joseph Muscat fi New York waqt li indirizza mistiedna distinti fir-riċeviment organizzat minn pajjiżna f'okkażjoni li fakret il-50 sena anniversarju tal-indipendenza u s-sħubija ta' Malta fin-Nazzjonijiet Magħquda. Żied li minkejja ċ-ċokon tiegħu u l-ammont limitat ta' riżorsi, pajjiżna kontribwixxa b'mod sinifikanti lejn in-Nazzjonijiet Magħquda u hekk se jkompli jagħmel biex jippromovi l-prinċipji mħażna minn din l-organizzazzjoni. Il-Prim Ministru Malti qal li pajjiżna, stat indipendenti u membru kburi tal-Unjoni Ewropea, se jibqa' fidil lejn il-prinċipji u l-valuri li jħaddan filwaqt li jaħdem favur dinja aktar ġusta u ħielsa u favur popli li jgħixu fil-paċi u fid-dinjità li jistħoq ilhom. Wara dawn l-aħħar 50 sena, tenna l-Prim Ministru, Malta ndalfejn tiċċelebra l-mod li bih għamlet tranzizzjoni minn ekonomija li tiddependi ħafna fuq il-preżenza tal-militar għal waħda moderna, ibbażata fuq is-servizzi finanzjari, it-teknoloġija u ħaddiema mħarġa u bħiliet raffinati.